Wara aktar minn sena u nofs ta' ħidma ġiet iffirmata l-liġi l-nnegozjat l-Ewroparlamentari Laburista Miriam Dalli li biha se jonqos it-tniġġis mill-Karozzi Ġodda bi kważi 40% mill-2030. Fi stqarrija Dr. Dalli qalet illi issa se tħares il-quddiem għall-implementazzjoni ta' din il-liġi li se tidħol fis-seħħ is-sena d-dieħla. L-iffirmar tal-ftehim sar fi Strasburgu mill-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani u l-Ministru George Xamba, il-President tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea, fil-preżenza ta' Miriam Dalli bħala nnegozjatur ta' din il-liġi. Din il-liġi tifforma parti mill-hekk imsejjaħ Clean Mobility Package u tikkontribwixxi għal miri maqbula mill-mexxejja fil-ftehim ta' Pariġi kontra it-tibdil fil-klima. Il-liġi hija regolamenti li tapplika b'mod awtomatiku u ugwali fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Lan tagħha hu biex l-industrija tal-produzzjoni tal-karozzi tinvesti aktar f'karozzi li jagħmlu użu minn teknoloġija li ma tħammitx, filwaqt li tħeġġeġ lil pajjiżi biex jimplementaw politika li tgħin din it-tranzizzjoni. Minn barra benefiċċji ambjentali u ta' saħħa, din il-liġi se tgħin biex tiżdied l-innovazzjoni f'suq aktar kompetittiv li jwassal għal prezzijiet aktar vantaġġjużi għall konsumaturi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.